Gregory O'Brien ta' 43 sena u ibnu Logan ta' 5 snin minn San Pawl il-Baħar ġew identifikati bħala l-missier u t-tifel li tilfu ħajjithom wara li fis-sigħat bikrin tal-ħadd intlaqtu minn dgħajsa waqt li kienu fuq dingi żgħir fil-bajja tal-Ġnejna. Fi stqarrija, il-pulizija qalet li l-inċident isseħħ ftit wara s-sigħa ta' filgħodu. Il-pulizija qalet li bil-lejl intalbet l-assistenza tagħha wara li dgħajsa li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 43 sena u li joqgħod irrabat aktar xlaqtet dingi f'nofs ta' baħar. Il-pulizija spjegat li minnu fih ġew informati bil-każ il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li bdew tfittxija fil-baħar fiż-żona indikata għaż-żewġ persuni li kienu fuq id-dingi. Intqal li wara ftit ħin l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili isabu lill-missier u lit-tifel bla ħajja. Il-katavri ttellaw fuq il-moll u wara ittieħdu lejn il-kamra mortwarja. Il-pulizija qalet ukoll li d-dingi li kellu ħsarat konsiderevoli kif ukoll id-dgħajsa involuta ittellaw l-art. Minn aktar sħarriġ li sar, il-pulizija qalet li rriżulta li ftit ħin biss qabel l-inċident il-missier u t-tifel niżlu minn fuq dgħajsa oħra li kienet ankrata l barra mill-bajja tal-Ġnejna u marru dawra bid-dingi. Kien hawn li seħħet il-ħabta li switilhom ħajjithom. Il-mewt ta' Gregory ġiet deskritta minn diversi fuq il-medja soċjali bħala xokk għall komunità tad-dgħajjes billi kien jirmonka d-dgħajjes. Amadeo Għaxaq sellem il-memorja tiegħu hekk. L-iktar ħaġa importanti kienet li jaqdik u jserraħlek moħħok, speċjalment meta kien jinqala l-maltemp u jkollok bżonn nittella d-dgħajsa. Żomm il-mowbajl fuqek għax xi ħin intellawha żgur kont tgħidli. Issa nibqa' niftakar il-qalb tajba tiegħek, il-ġenerożità u l-ħbiberija sinċiera li tajt lil tant nies. Issegwew kummenti bħal daqshekk tellana u niżilna. Ikkuntattjat minn TVM News Daniele Baraggioli istqar li ħadem ma' Gregory għall-aħħar 10 snin. Iddeskrivih bħala raġel eżemplari u perfezzjonist f'xogħlu. Kevin Bonello ukoll fakkar lil Gregory bħala ġentlom. Fuq il-mezzi soċjali wkoll b'ritratt l-iskola primarja ta' San Pawl selmet il-memorja ta' xkejken Logan. Qalet li tbissima sabiħa tiegħu, il-preżenza tiegħu u l-memorji li kellu ma' sħabu tal-klassi u mal-istaff tal-iskola musa jintesew qatt. Il-maġistrat Joe Mifsud qed imexxi inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. L-operazzjoni kienet ikkoordinata mill-Forzi Armati ta' Malta.